Il-kumpanija Bolt qalet li minħabba nuqqas ta' xufiera olew il-prezzijiet u żdiedu l-ħinijiet ta' stennija għall-klijenti. Fi stqarrija l-kumpanija qalet li matul il-ġimgħa li għaddiet il-prezzijiet kienu madwar 10% iktar mis-soltu meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Ġie spjegat li dan hu riżultat ta' tnaqqis ta' 19% fix-xufiera. Il-kumpanija qalet li n-nuqqas ta' ħaddiema u attribwit mal-fatt li bdew jiġu rifjutati u saħansitra mhux imġedda l-applikazzjonijiet għal permessi tax-xogħol tal-ħaddiema minn pajjiżi terzi. Intqal li d-domanda għas-servizz tat-taxis żdiedet bi 23% li skont il-kumpanija hi domanda ogħla minn dak li normalment tesperjenza f'dan iż-żmien tas-sena. Spjegat li dawn huma fost il-bidliet fis-suq li waslu biex żdiedu l-prezzijiet tas-servizzi tagħha u l-ħin ta' stennija għall-klijenti. Dwar akkużi li tħaddem lix-xufiera bil-prekarjat, il-kumpanija Bolt qalet li s-sena li għaddiet temmet il-kollaborazzjoni li kellha ma' 28 flotta li ma laħqux l-istandards tagħha. B'reazzjoni, il-General Workers Union appellat lil kumpaniji ta' tqassim tal-ikel u tax-xufiera tat-taxis biex jieħdu responsabilità tal-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-ħlas tal-ħaddiema. Fi stqarrija, il-Union qalet li taqbel li m'għandhomx jinġibu ħaddiema minn pajjiżi terzi li m'hawnx il-ħtieġa għalihom għax jispiċċaw abbużati. Irrimarkat li taqbel mad-deċiżjoni tal-Gvern u ma tarax li din għandha taffettwa ħidmietom. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, ġie kwotat jgħid li l-ewwel pass għandu jkun li l-kumpaniji jieħdu responsabilità tal-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema kif jiġri foqsma oħrajn u bekk ma jkunx hemm daqstant ħtieġa ta' ħaddiema biex jibdlu lil dawk li jitilqu f'qasir żmien. Żied jgħid li dawn il-ħaddiema qed jitkellmu mal-union u qed jistqarru li mhumiex kuntenti bil-kundizzjonijiet l-aktar il-ħlas li jingħataw, il-ħlas li jkollhom joħorġu għall-ilbies protettiv għal kiri ta' vetturi bħal muturi u l-ħin twil li għamlu jistennew. Qal li dan kollu jwassal għal tibdil kontinwu tal-ħaddiema għax qal qed jitilqu mal-ewwel ċans li jkollhom għal xogħol aħjar.